Ninsabu hawn b'turija ta' umiltà u mhux b'turija ta' saħħa politika. Hekk fetaħ l-intervent tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat f'diskors imqanqal fejn espona l-arroganza tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil waqt id-dibattitu tal-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Konrad Mizzi. Aħna hekk ġejna b'umiltà u b'sodezza. Kif għedt dak li jagħmel Konrad Mizzi u d-diskors tiegħu u d-diskors ta' sħabi wkoll li jiexed iva l-emozzjoni interna tagħna. Aħna f'dan l-affarijiet ma ħadniex pjaċir bihom. Imma qed nemmnu lil Konrad. U ħadna deċiżjonijiet. Joseph Muscat tenna li għalkemm mhux perfett, in-nies tirrikonoxxi li għandha gvern lest li jaġixxi għaliex iħoss il-polz tan-nies. Dan b'kuntrast tal-oppożizzjoni negattiva li m'għandha l-ebda kredibilità minħabba l-passat riċenti u saħansitra il-preżent tagħha. Kif ma ġixxejx fuq suspett ta' u xamma ta' korruzzjoni? Il-kap tal-oppożizzjoni ma ġixxiex fuq provi ta' korruzzjoni għal xogħlijiet għal favuri fawdex. Ġewħ bil-provi u ma għamel assolutament xejn. Kif jista' ikun kredibbli? Il-Prim Ministru rrefera d-diskors ta' Busuttil u deskriva bħala disgustanti it-teddid tiegħu fil-konfront ta' Leo Brincat, issa nominat għall Qorti Ewropea tal-Awdituri. Hawnhekk espona d-differenza ċara bejn min iġib lil Malta qabel kollox u min jarmi l-prinċipji għall-interess partiġjan. Ġifieri inti taħseb sur kap tal-oppożizzjoni li aħna ma kenniex dubji dwar kandidati min-naħa tal-Partit Nazzjonalista, taħseb inti li l-predeċessur tiegħek kien jikkonsultani darba konsultani meta kien hemm kwistjoni ta' kriżi. U għamel sewa taf x'għedlu u għedt lilu għedt il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Għedlu u ħanejda x'kienet jekk Tonio Borg isir kummissarju u jinqaleb il-gvern, inti tara kif tagħmel biex tipprova tirtiraħ? B'xi mod jew ieħor tuża xi tattika politika u qedlu assolutament le dak in-nomini tal-pajjiż ħa nappoġġjah issa u nibqa' nappoġġjah wara. Dik id-differenza sur kap tal-oppożizzjoni, dik id-differenza. Waqt li fakkar kif dak li m'għamilx Gvern Nazzjonalista f'25 sena qed tagħmlu din l-amministrazzjoni f'leġislatura waħda, Joseph Muscat irrikonoxxa li dan il-gvern tela biex jagħmel id-differenza. Għalhekk fix-xhur li ġejjin se jkun qed jippubblika l-kuntratti kollha waqt li bil-fatt jipoġġi l-pajjiżna fil-quċċata Ewropea b'aktar investiment u tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. U dak li qegħdin nagħmlu flimkien illum, il-mod onest ta' umiltà li bih ġejna quddiem in-nies illi nuru s-saħħa tagħna ma nuru wkoll illi we know where we have erred. U nieħdu l-passi fuq dan kollu, irridu nagħmluh biex dawn il-kisbiet kollha ma jissaħbux minħabba dawn il-kwistjonijiet dak li jagħmel gvern responsabbli din hija l-bidla li n-nies ivvutaw għaliha u li aħna qed intuhom. Grazzi, Sur President.